Danjë, zhbi që t'i gjrili. Që t'i gjrili? Këta fletë mërët në ishtë gjoda është dhikë dëjnë. Ja. Më të faqata t'i ej. Juhu pjeqiri, o t'i pëtër arvirë në dragon nësh. Fejtojnë. Kanara u shino, dalë me steru. Talë arvirën, halë sërë o demer. Halë këmë lërvirën, të lana. Dan, wasa lirin bish na rawli neighbore pitter ken no gos. L-stil ta pittura tija u emmenni ma jor otnix. L-qasku kuj pinġir monna li jizamma joġob, li għetna jilek jen. Dan, għara, wasa. Jena iffissat fuq l-arti u l-ena tijaj pinġi għarwi. Għanet pitter? Għax, Picasso. Biex jieħu l-muża u l-ispirazzjoni li tienza. Friwili. Kemm mod ta' daħk. Xeħlew. So, dak lejja ġarawni għarwin. Hey! Kate, mela, issa waħħalti dal-film hawnhekk. Jiena, all right, ċert li mhumiex jarawni għax jidher li mera minnhom, imma jien minn ġewwa nara l-istess ħaġa, ġifieri li ħadd tellifni ħadd tibdilli xi ħaġa. Le, inti ħadd tara normali. Inti ħadd tara normali. Jekk tittawwa issa minn ġewwa ħadd taraħ. Fil-farità m'tgħux tarawni, ma insomma. Veru, ma jgħid nara normali. U xi ħaġa oħra li min ħobbi fit-ter arwien bħali sewwa. U jien naf, forsi għandu desk, eżempju fejt tiegħek, jew xi ħaġa hekk. Il-UV, dik li fissaj speċjalment tola b'mod perikolus. Dat tip ta' film, jilqaħħa jinqas ilek kif taħdem? Ara Sander, oriġinarjament daw il-prodotti ġew ivvintati bħala filter tal-UV. Sewa. Veri, il-kunċett bażiku fuq kull mudell ta' solar film huwa li jaqta' totalment ir-raġġi tal-UV. Issa mbagħad jiddependi skont mudell li tuża kemm ikollok heat reduction, jekk ikollok il-privacy u affarijiet hekk. Però kif qed tajt inti minn qiegħed bil-qiegħda wara ħġieġa minn ġewwa, dak ħajkun protett totalment mir-raġġi tal-UV. Jiġifieri biex għax forsi fid-dar tajt hija jimkemm nagħmel fejn tiegħek, ma jkun fuq uffiċċju eżempju jkollok itwieq ikbar u inkollu qiegħed tieħu x-xemx ġo fik, pratikament jaqbillek tagħmel dal-film għax qed tnaqqas il-UV diretta fuqek, mhux hekk? Ekku, min qiegħed biqgħed ġo uffiċċju 8 sigħat, 9 sigħat kuljum, ħajkun esposta l-UV, raġġi tal-UV. Jiena forsi nsemmilek din darba kont qed nagħmel riċerka u rajt ritratta bniedem l-Amerika kien. Xogħlu kien isuq it-trakkijiet. Kellu nofs wiċċu, il-ġilda, nofs wiċċu maħruqa u nofs liħor fejn mhux espost għal-raġġi tal-UV, il-ġilda normali. Min tisser il-bogħod fis-sajfa u minn qed isuq ikollu jgħid naħa minnhom. Tixxemmex iktar minn oħra. Issa kif qed ngħidu jekk qiegħed bil-qiegħda l-ħinijiet twal quddiem il-taħt sorry fuq ġewwa tat-tieqa, inti espost għal-raġġi tal-UV li jagħmlu ħsara lill-ġilda. Mela allura għax ma tagħmilx is-solar film biex tipproteġi ruħek. Osek rajni ħdu għanni bitter. Bis-serjetà, peress li kien fi ħafna ċtara, affarijiet daw, ejja, tlaqna li hemm.